Fl-aħħar 24 siegħa pajjiżna rreġistra 158 każ ġdid ta' COVID-19 filwaqt li fiequ 202 persuni oħra. Biex bekk it-total ta' każi attivi issa naqas għal 3283. Bejn it-tlieta u l-erba' tilfet ħajjita persuna oħra waqt li kienet pożittiva għal dan il-virus sabiex bekk it-total ta' fatalitajiet tal-COVID-19 f'pajjiżna issa żdied għal 703. Intant is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci mat-Times qarret li minkejja li issa m'għadux mandatorju li wieħed jagħmel użu minn maskra protettiva fuq it-trasport pubbliku, xorta waħdu huwa rakkomandat li l-maskra tibqa' tintlibes. Dan filwaqt li fakret li l-maskra għada mandatorju fuq l-ajruplani. Dwar it-tieni doża tal-booster kontra l-COVID-19 hija stqarret li din hija rakkomandata li tittieħed minn persuni li għandhom 65 sena jew aktar għaliex skont stħarriġ li sar f'Iżrael dawk li ħadu din id-doża għandhom 78% inqas ċans li jmutu waqt li jkunu pożittivi għal COVID-19. Il-Professur Charmaine Gauci wissiet li minkejja li persuni jieħdu l-vaċċin xorta waħda un individwi li jiżviluppaw sintomi serji u li jispiċċaw jitilfu ħajjithom, partikolarment dawk li jkunu jbatu minn kundizzjonijiet oħra. Iżda minnaħa l-oħra hija komplet tisħaq dwar l-importanza tal-vaċċin għaliex il-biċċa l-kbira ta' dawk li jiddaħlu l-isptar jew inkella jitilfu ħajjithom minħabba l-COVID-19 huma dawk l-individwi li ma tlaqmux.